Il-qdif fir-regatta normalment ma nassoċjawx mal-għajnuna lil poplu Maltijati lil pajjiżi f'kontinenti differenti. Iżda il-Marsa Regatta Club ħareġ b'idea unika. Kull min żar dan il-klabb il-ħadd filgħodu seta' jitla fuq waħda mid-dajjes tar-regatta u jaqdef max-xatt filwaqt li jagħti donazzjoni bris il-Mission Fund. B'xorti tajba, it-temp ma setax ikun isbaħ. La darba wieħed ikun fiha jinduna li l-qdif fir-regatta jinvolvi saħħa kbira, koordinazzjoni u ħidma f'sens ta' tim. Il-volontiera tal-Mission Fund mhux biss jaħdmu faqda kbira f'pajjiżna, iżda jipprovdu għajnuna imprezzabbli f'pajjiżi li ħafna ġabi għajla naħsbu fihom. Father Marcellino Mikallef, direttur spirituali, spjega li kull sena 500 żagħżugħ Malti jmorru f'pajjiżi bħal Etjopja u Burkina Faso. Mawan News spjega rwol importanti tal-Mission Fund. Il-Mission Fund sa tuża dawn il-flus f'bini ta' skejjel u anke sabiex ngħinu fi sptar ġewwa it-Tanzanija immexxi minn tabiba Maltija Sister Marja Borda. Mistoqsix jaħseb li jimmotiva lil Maltin biex jgħinu persuni daqshekk il-bot minnhom Father Marcellino kellu kliem mill-isbaħ. M'hemmx isbaħ mis-solidarjetà fil-ħajja u il-poplu Malti nista' ngħid li ġo fih għandu dik iż-żerrija ta' imħabba lejn il-missjoni u l-ġenerożità tal-poplu Malti kif stajna nagħmlu esperjenza din is-sena kienet verament splużjoni mhux biss ta' ġenerożità ma anke splużjoni ta' solidarjetà. L-qalb tal-poplu Malti tant hija kbira, aħna maħniex biss ċittadini ta' Malta ma ċittadini tad-dinja. Ma setax jonqos li One News jaħtaf l-opportunità u jitla fuq waħda mid-dajjes tar-regatta. Waqt li dawarna max-xatt tkellimna ma' wieħed mill-qaddiefa Christian Camilleri. Ili nipprattika mit-2000 joġobni trabbejġa fih, għat ma kelli tal-familja li kienu jaqtfu, imma s-sallum spiċċajna naqtfu jena u ħejja. U ħassejt li għandi kuwet minn dawk li nejn għal dawk in-nies li huma inqas ix-xurtjati minni. Ix-xahar id-dieħel 20 volontier Malti se jżur il-Kenja, l-Indja u t-Tanzania. Dawn se joħorġu xejn inqas minn 1200 euro kull wieħed biex ikopru l-ispejjeż tagħhom. L-għajnuna se tingħata fuq oqsma bħal edukazzjoni, is-saħħa, l-iżviluppar ta' impjant tal-gass u l-fish farming.